Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet speċjali għall-1800 anniversarju mit-twelid ta' San Lawrence fil-Birgu se jittella konċert sagru bl-isem Laudato Pueri li tfisser faħru lil mulej intom it-tfal bunur tal-patrun San Lawrence. Dan il-konċert se jiftaħ separju fuq il-festa titolari li tiġi ċelebrata ta' kull sena fl-10 ta' Wissu. Il-kunċert huwa l-kunċert uffiċjali ta' dawn il-festi se jkun qiegħed jiftaħ il-festi solenni ta' San Lawrence, il-quddiesa illi ktibt jien stess Messa di Gloria in Nativitate Sancti Laurenti illi ħajkun il-premjer tagħha dakinhar u fl-aħħar ħanalqu bil-biċċtej mill-oratorju illi indaq hawnhekk 3 snin ilu, imbagħad wara issir ukoll il-parti tal-arti fej ħan iċċelebraw il-pittura ta' San Lawrence illi hija xogħol tal-kavallier Paolo Camilleri Cauchi. Tul din is-sena speċjali fil-Birgu qegħdin isiru attivitajiet speċjali fil-waqt li dan il-kunċert huwa l-kunċert uffiċjali ta' dawn il-festi li qegħdin jiċċelebraw il-ħajja ta' dan il-Qaddis Martir. L-Arċifrit tal-Parroċċja tal-Birgu Duncan Busuttil ħeġġeġ il-pubbliku jattendi għal dik li sejjaħ lejla mużikali u spiritwali unika li tfakkar il-ħajja, il-martirju u l-legat ta' San Lawrence. Tara dil-kapaċità tan-nies jaħdmu flimkien lestejna x-xogħol tar-restawr tal-pedestal tal-fidda. U se jiġi inawgurat nhar l-erba' kalla jrid. Mbagħad nhar il-ħamis jitpoġġa San Lawrence u tibda l-festa. Għanna l-Maltin San Paolo meta ġie Malta għalli aħna għandna qalbna tajba, veru, aħna qalbna tajba mal-proxmu, ma jeħtieġ inkunu iktar qalbna tajba ma' xulxin ta'. U di sena waħda mill-items li provajt nandirizza fil-festi għadin li nkunu iktar qalbna tajba ma' xulxin. Xaħla il-Maltin sirna ma nadrux lil xulxin ħafna drabi. Sirna wis ħoroġ ma' xulxin. Allura din hija biċċa xogħol li din is-sena ċentenarja provajt noħloq dan l-ambjent fl-ewwel fost il-komunità. Wara l-kunċert ser isir ċerimonja ta' tberik u inawgurazzjoni tal-pittura kommemorattiva mill-artist kavallier Paolo Camilleri Cauchi. Il-kunċert Laudato Pueri se jsir taħt il-patronċinju tan-Nunzju Apostoliku il-Monsinjur Hontai Fai li se jżid is-sinifikat reliġjuż ta' din il-lejla soċjokulturali.